a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Piju minn Pietrelcina. San Piju twieled fl-1887 ġewwa Pietrelcina l-Italja, daħal fl-Ordni Franġiskan Kapuċċin u qiegħda l-Ministeru tiegħu f'San Giovanni Rotondo fi Puglia. U hemmhekk kien magħruf għal-dosija tiegħu, kien magħruf għal anki l-pariri li kien jagħti bħala direttur spiritwali u l-Ministeru tiegħu fis-sagrament tal-qarar. U issieħeb ukoll mod partikolari mal-mulej billi kellu wkoll il-pjagi, għalhekk aħna nsejħulu Padri Pio tal-Pjagi, il-pjagi li jsieħbuh fil-passjoni tal-mulej. Jurina anki kif tgħix id-dbatija fil-ħajja u tgħixha tassew b'mod qrib il-mulej, kif irid il-mulej. Llum nafu li hemm devozzjoni kbira ħafna lejn dan il-qaddis, anki għaliex jurina dak li huwa essenzjali fil-ħajja. Jiġifieri li Alla jkun l-ewwel it-talb kif ngħixu id-dbatija fil-ħajja tagħna u kif nagħmlu wkoll minn ħajjitna għotja ta' mħabba lejn l-oħrajn bħalma għamelu li tant ħadem ukoll qalb il-morda bħalma huwa l-isptar ta' San Giovanni Rotondo anki huwa xhieda tal-imħabba tiegħu lejn il-morda. Tolbu l-mulej llum bl-interċessjoni ta' San Piju minn Pietrelcina u biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox bi grazzja waħdanija ant tajt il-qassis San Piju minn Pietrelcina li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-Ministeru tiegħu inġeddid l-ġubijiet ta' ħnina tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin għall-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-glorja tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, min ħaqqu l-ġid tiċħadulux meta dan tista' tagħmlu. Tgħidx lil-lajrek mur u erġejja nagħtik għada meta għandek mnejn tagħtih. Tfassalx l-ħsara kontra għajrek u jserraħ bik tama fik.
titlewwimx ma' ħadd ieħor għal xejn b'xejn jekk ma millekx l-ebda deni. Terx għal bniedem vjolenti u titħajjarx timxi fuq l-imġiba tiegħu għax min jimxi fuq li mawweġ jistkerħu l-mulej imma fidejh huma dawk li jimxu bis-sewwa. Is-saħħta tal-mulej f'dar il-ħżiena imma hu jbierek djar it-tajbin. Min iżebla lill-oħrajn jistmellu l-mulej imma li twajbin jagħtihom il-grazzja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, mulej min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek flimkien, mulej min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu flimkien, mulej min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min ma jagħmilx id-deni lil ġaru u ma jgħajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej flimkien, mulej min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Min jislef u ma jitlob xi maxx, ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, mulej min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajjeb tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla ħadd ma jixel mużbieħ u jattih batu jew qiegħdu taħt sodda, imma jqiegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa jara d-dawl. Għax m'hemm xejn moħbi li maċ jidher u xejn ma hemm mistur li maċ jingħaraf u jinġib għad-dawl. Mela għodu attenti kif tisimgħu, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħadd ma jixel mużbieħ u jattih batu jew qiegħdu taħt sodda. Dan hu l-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa u jgħidu lill-folla. U kliem illi n-nies jifhmuh. Il għaliex jekk inti tixel mużbieħ tixelu biex tqiegħdu f'post fejn jista' jagħti d-dawl. Għalhekk Ġesu jgħid qiegħdu fuq l-imnara. L-imnara kienet struttura medjevali lampa fejn qiegħed inti il-mużbieħ ħalli minn hemm jista' jagħti d-dawl. Kien hemm imsiebaħ differenti li tqiegħdhom hemm biex jistgħu jagħtu d-dawl. Mużbieħ ma tqiegħdux jekk inti tkun xeltu taħt sodda jew tattih għax jitlef l-iskop tiegħu. Kien ċar Ġesu u naħseb illi n-nies setgħu jifhmu tajjeb ħafna. X'qed jgħid meta qed jgħid mużbieħ mixawl għandu skop u l-iskop hu li inti tara d-dawl, li dan jagħti d-dawl. Xi jgħid dan għalina għal-ħajja tagħna llum? L-ewwel nett il-mużbieħ mixawl il-kelma ta' Alla. Il-fatt is-Salm jgħid mużbieħ għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-mogħdija tiegħi. Mela qed jgħid Ġesu il-kelma ta' Alla qiegħda hemm biex aħna inwassluha
mhux biex naħbuha, biex aħna nistgħu inxandruha ħalli tagħti id-dawl lin-nies. Jekk aħna minflok inwassluha naħbuha, kultant anki minħabba iċ-ċirkostanzi tal-ħajja jew minħabba l-mentalità jidrilna li m'għandniex nwasslu l-kelma ta' Alla, hemmhekk qegħdin nagħmlu ħażin. Illa li il-kelma ta' Alla għandha tkompli tagħti d-dawl anki meta l-kelma ta' Alla hija kelma li tisfida, hija kelma li tikkritika, hija kelma li importanti li tkun tidher biex tista' tagħti d-dawl. U li aħna fil-ħajja tagħna qatt ma nippruvaw naħbu din il-kelma ta' Alla. Jew nqeduha x'imkien fejn ma tidirx, ma tinħass, ma titwassalx. Mbagħad il-kelma ta' Alla turina wkoll meta ngħixuha illi il-mużbih jixel huwa l-emil tajjeb. Fil-fatt, fil-versett ta' qabel l-Evanġelju, hekk edna dan huwa l-kliem ta' Ġesu meta qal hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Mela aħna it-tajjeb għandna nwassluh mhux biftaħir biex niftaħru bih, illa għaliex kif qal Ġesu hawnhekk biex nagħtu glorja lil Alla. Imma rridu nwasslu dak li hu tajjeb. U kultant jiġrilna aħna illi iktar nikkonċentraw anke fil-ħajja tal-Knisja fuq xi ħaġa li hija ħażina illi ma ddoqqilniex u ngħidu ħafna fuqha milli nwasslu t-tajjeb. Issa fuq il-ħażin għandna ngħidu wkoll biex nirranġawh, imma t-tajjeb għandna nwassluh. U tant hawn tajjeb li qed isir il-ħin kollu. Jekk nieħdu biss il-Knisja, però nistgħu ngħidu anke fuq diversi nies anke fis-soċjetà u għaqdiet u gruppi, imma jekk nieħdu biss il-Knisja, il-ħin kollu, kullimkien qed tagħmel diversi gruppi għaqdiet, persuni dedikati qed tagħmel il-ġid. U aħna għandu nkunu dawk li jwasslu dan biex ikun mużbih li jixel u ma nqedux it-tajjeb li jsir naħbuh fejn ma jidirx. Nsemmi eżempju, bieraħ kont jiena l-quddiesa, mhux qed inqaddes jiena ma napprezza quddiesa ta' tfal f'parroċċa fejn tant kien hemm tfal u familji tagħhom qegħdin jiċċelebraw din il-quddiesa ftit ġranet qabel ma jibdew issa is-sena skolastika. Kien kienet sabiħa. Il-ġenituri bit-tfal, kuntant bit-tfal żgħar, jieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni. Kemm kienet anki ta' tifsira għat-tfal għall-familji tagħhom. Din hija xi ħaġa tajba li aħna għandna nwassluha u li ssir f'diversi parroċċi u knejjes f'Malta. Mużbieħ li m'għandniex inqeduh x'imkien fejn ma jidirx, imma fejn jidher biex jagħti d-dawl. Esperjenza oħra kont dan l-aħħar ġranet l-Albanija għall-laqgħa li kien hemm hemmhekk ta' grupp ta' żgħażagħ xi 50 żagħżugħ u żagħżugħa mill-pajjiżi differenti tal-Mediterran li iltaqgħu nies f'kulturi differenti, b'femiet differenti, iltaqgħu biex jaraw kif jistgħu jaħdmu għal paċi f'post fejn hemm tant konflitti. U jien kont flimkien ma' numru ta' isfijiet li konna l-jumej minn din il-ġimgħa tal-laqgħat tagħhom. Kemm kienet ħaġa sabiħa, pożittiva, bħal mużbieħ li jixel, kultant qalb anki kuntest ta' dlam. Għandna nwasslu it-tajjeb biex jgħin illa għaliex meta aħna nwasslu t-tajjeb, it-tajjeb jinfirex u nkunu qegħdin nagħmlu l-ġid. Jessu jgħid ukoll ħaġa oħra fl-Evanġelju llum meta jgħid m'hemm xejn moħbi li ma jidher, m'hemm xejn mistur li ma jinara fuq jinġib għad-dawl.
Qed jgħid Ġesu hawnhekk illi dak li aħna nagħmlu fil-moħbi xi ħadd jafu, Alla jafu, anki jekk ħadd min-nies ma jkunu jafuh. Mela kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin inidu t-tajjeb. Jekk aħna nagħmlu xi ħaġa ta' ġid u ħadd ma jaf, Alla jaf. Alla jaf. Japprezza l-ġid li nagħmlu bil-moħbi fi-skiet. U l-ħażin ukoll. Aħna naħsbu nistgħu naħbu il-ħażin li jsir, Alla jaf. U għalhekk dal-kliem jgħinna biex quddiem Ġesu jkollna din il-kuxjenza safja anki nitolbuh għejna biex aħna dejjem nkunu sinċeri quddiemek f'dak li nagħmlu. Ħalli dak li nagħmlu anki li jkun magħmul fis-skiet, fil-kwiet bla ħadd ma jaf, ikun dejjem dak li hu sewwa, dak li hu xieraq, dak li joġob il-Alla. Jew nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh biex naħdmu bl-għajnuna tiegħu, bil-qawwa tiegħu, ħalli l-ħajja tagħna tkun bħal mużbieħ li jixel li jagħti id-dawl li jagħmel il-ġid. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej li ħajjetna tkun bħal mużbieħ li jixel, li jiddi, li jagħti d-dawl il-ħafna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-istudenti li se jibdew sena skolastika ġdida kif ukoll għall-allima tagħhom u daw kollha involuti, l-edukaturi kollha involuti. Nitolbuk Mulej biex tagħtihom sena tajba, sena tagħmlilhom ħafna ġid fil-ħajja tagħhom u tkun magħhom ta' kumpanjhom matul din is-sena ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal dawk il-pajjiżi kollha li huma mifnija mill-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem u nitolbuk Mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fit-tifkira llum ta' San Pio ta' Pietrelcina nitolbu Mulej biex aħna spirati minn dan il-qaddis nożżu ħafna it-talb li jaqadna miegħek kif ukoll l-imħabba lejn dawk li huma fil-bżonn speċjalment il-morda nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' dan il-qaddis għall-Kapuċċini kollha biex jaqdu l-missjoni tagħhom bl-istess spiritu ta' San Pio ta' Pietrelcina nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox jilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassis San Piju. Fiċ-ċekun tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq. nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa x-xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Piju ta' Pietrelcina int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġel Qaddisin kollha ntellulek l-unu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, jinbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobsa l-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Piju ta' Pietrelcina u Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna, kif ridna nitolbu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrit fija. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza għamelu Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Piju minn Pietrelcina u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba l-ġid ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier tal-Eben tal-Ispiritu Santu Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesenna u waqaf magħna, glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dak li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u qal kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-semawiti taqdes ismet jiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dak li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misterju minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-semawiti taqdes ismet jiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki jisma talb tagħna Ġesu li twieled minnek u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġisu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki jisma talb tagħna Ġesu li twieled minnek u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek.
Ir-raba misterju minn tal-ferħ, meta il-Madonna u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiti ta' desisme tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna minn kull deni amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet minnek u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrin l-adnubitna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ, meta sidna Ġesu Kristu hekk kien intilef fit-tempju u wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smewiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet minnek u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-torrufnati u riteva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek u ta' ħnina, urina wara dan it-torrufnament lil Ġesu frat imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-intenzjoni tal-Papa għal dan ix-xahar. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħid fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-arwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida
kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddejn u għarrus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu fl-imkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom tal-La Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.